Il-Partit Nazzjonalista immexxi minn Bernard Grech qed isibha bit-tqila jiddistakka ruħu minn dak li qed tikteb is-sieħba tal-eks Kap Simon Busuttil. Nhar il-Ħadd, Kristina Chetcuti kompliet bl-attakki tagħha. Din id-darba ma kienx fil-mira tagħha s-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci, imma il-Floriana. Kristina Chetcuti politiġizzat proġett ambientali propost tal-Triq Sant Anna fil-Belt tal-Furjana. Chetcuti unselentat lill-Furjaniżi wkoll u b'mod sarkastiku qablita mat-triq prinċipali tax-Champs Élysées li ta' kuljum tkun mimlija karozzi u kummerġ bl-ammont ta' turisti li tixbet leha. Għal dan kollu l-Kap Nazzjonalista Bernard Grech ħassu Skomdu jiddisassoċja ruħu minn dik li appoġġjatu u s-sieħba ta' dak li ħolo fazzjoni li tellet lilu bħala kap. Dr. Grech, tikkondanna dak li qalet Kristina Chetcuti fit-tmiem il-ġimgħa dwar il-Floriana? Kristina Chetcuti tkellmet dwar il-Furjana, għandi l-opinjonijiet tiegħi dwar il-Furjana. Min-naħa l-oħra Adrian Delija li l-fazzjoni tiegħu żgur ma tarax għajn majn ma' dik ta' Simon Busuttil mal-ewwel wera li ma qabilx ma' dak li kitbet Kristina Chetcuti. Ma naqbel assolutament xejn. Naħseb kull raħal, kull villaġġ, kull parti ta' Malta għandha s-sabiħ tagħha, għandha r-residenti tagħha illi rrispetta ovvjament x'inhu s-suġġett li nkunu qed niddiskutu, naħseb irridu ntuhom id-dinja ta' li xejn. Deputat ieħor iddefenda lil Kristina Chetcuti. Kulħadd għandu l-opinjoni tiegħu. Ħafna li kundannaw, ġifieri. Intant, deputati nazzjonalisti oħrajn deru Skomdi wieġbu u bdew jgħidu li ma jafux bil-kitba ta' Kristina Chetcuti li qajmet qa. Edin barra, edin bil-maskli, għandil l-astar, għandil distanza kolla. Ma tiċ tuġi bil-mistoqsija? Fux jiexi? Tik kundanna dak laqalet Kristina Chetcuti fit-tmiem il-ġimgħa fuq il-Floriana. Fejn kitbet Kristina Chetcuti? U kienet kundanna, qed tissorprendini, ġabet il-kundanna tal-Konsill Lokali, ta' esponenti tal-Partit Nazzjonalista. Irrid nara eżatt x'qalet. Tissorprendini tgħidli li ma tafx minħabba li hija xi ħaġa li ġabet il-kundanna ta' bosta fosthom il-Kunsill Lokali tal-Floriana stess, il-perit inkarigat mill-proġett u saħan sittra wkoll esponenti tal-Partit Nazzjonalista. Ovvjament naqra l-artiklu kollu biżur kummenta. Grazzi. Biex informata dwaru? Ma qrajtux l-artiklu, sinċerament. Grazzi. Ma nafx qalet Kristina Chetcuti. Biex informat tissorprendini ġabet il-kundanna tal-Kunsill Lokali, esponenti tal-Partit Nazzjonalista u anke tal-perit li ħareġ bil-proġett. Ma nafx fuq xejn tgħid eżatt. Biex informat bħala membru parlamentari? Deputati oħrajn ippruvaw jaħarbu mill-mistoqsija. Sorry, qed nitkellem fuq it-telefon. Ħadd tuża l-mowbel biex taħarbilna mill-mistoqsijiet onorevoli. La għaxxej, stennewni fil-każ. M'għandi ebda konvenzjonati. Il-wara nofsinhar it-tajjeb, tikkundanna dak li qalet Kristina Chetcuti fit-tmiem il-ġimgħa dwar il-Floriana. Kun imbierek. Tabtejdinna ħafna di tuża biex taħrab il-mistoqsijiet onorevoli.